Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nolzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' din il-ġimgħa se nerġgħu nitfgħu ħarsitna fuq it-toponomastika, jiġifieri l-istudju xjentifiku tal-ismijiet, kunjomijiet, widien, bliet, elieqi u ħafna aktar. Fl-ewwel rokna tal-programm se jkollna lil Paul Abdilla jagħtina l-etimoloġija ta' kunjomu, waqt li fit-tieni parti tal-programm Simon Salafja se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-isem Selmuna. Fi programmi preċedenti, il-professur Arnold Cassola kien kellimna fuq il-kunjomijiet Barbieri, Boffa, Cacopardo u Quattromani. Konna għedna li jeżistu kunjomijiet derivati minn sena jew professjoni, bħal Barberi, Ġudice jew Mediċi. Interessanti wkoll li xi kunjomijiet oriġinaw mill-isem tar-raħal, belt, reġjun jew pajjiż. Mhix sorpriża mela li l-etimoloġija tal-kunjom Piżani ġej mill-fatt li l-individwu kellu rabta ma' Pisa, waqt li l-kunjom Padovani għandu rabta ma' Padova. Xi ħadd kunjomu Romano, aktarx huwa assoċjat ma' Ruma, Fiorentino ma' Firenze, Ġenovese ma' Ġenova, Ċipriot ma' Ċipru, Spanjol ma' Spanja, Tedesco mal Ġermanja u Katania, ovvjament, ma' Katania nnifisha. Kategorija oħra ta' kunjomijiet li nixtieq insemmi hija dik tal-kunjomijiet li jiddeskrivu kwalità fiżika jew karatterjali tal-individwu. Kunjomijiet bħal magro, magri jew grasso juru li t-talin huma rqaq jew ħoxnin, waqt li longo juri l-kwalità tat-tul. Bianco jaf juri li xi ħadd kien pjuttost bajdani. Ġentile min-naħa l-oħra għal xi ħadd ġentili. Prezzjożi għal xi ħadd prezzjuż. Waqt li terribile, miskin, ma tantx huwa sinonimu ma' kwalitajiet sbieħ. Dawn l-aħħar kunjomijiet li semmejna huma kollha ta' oriġini Rumanza. F'kuntrast, il-kunjom Abdilla li se nitkellmu dwaru llum huwa kunjom li ħadnieh mid-dinja Semitika. Interessanti li mill-Arbi ma ħadniex biss il-grammatika jew il-kliem l-aktar bażiku fil-sienna, iżda għandna wkoll xi kunjomijiet. Infatti, l-aktar kunjomijiet popolari f'Malta bħal Borċ, Kamilleri, Mikallef u Butiġiġ huma ta' nisel Semitiku. Fatt ieħor kurjuż u li skont il-professur Giuseppe Aquilina madwar 50 kunjom li jħadnu l-familji Maltin u Għawċin huma ta' nisel Semitiku. U intom li qed issegwuna, għandkom amment x'inhi l-etimoloġija tal-kunjom Abdilla? Jekk le, ejja naraw x'għandu x'jgħidilna Paul dwar in-nisel ta' kunjomu. Ħafna kunjomijiet Maltin għandhom etimoloġija interessanti ħafna. Uħud minnhom huma antiki aktar minn oħrajn, għandna l-kunjomijiet li ġej mit-Taljan, imma mbagħad għandek aktar antiki li huma kunjomijiet Arab. Fost l-aktar antiki hemm il-kunjom Abdilla. Insibuh l-iktar illum il-ġurnata fin-naħat isfel ta' Malta, insibu familji pjuttost kbar f'Ħal Safi, iż-Żurrieq, Birzebbuġa. F'Għawdex mhuwiex komuni daqstant, imma nsibu familji, nsibu individwi li huma miż-Żebbuġ u mix-Xara li huma kunjom Abdilla. Il-kunjom Abdilla jmur lura għal żmien in-Normanni. Fi żmien in-Normanni meta l-popolazzjoni Maltija kienet għadha prattikament Arbija u Musulmana. U allura dan il-kunjom jinkwadra tajjeb ma' komunità li minkejja konna fi żmien in-Normanni kienet titkellem l-Arbi u kellek komunità Musulmana b'saħħitha ħafna. Jidher fil-lista ta' dawk reġistrati li jagħtu servizz ta' difiża ta' Malta li tissejjaħ il-lista tal-Milizzja saħansitra fis-seklu 15. Il-lista tal-Milizzja tal-1419. Jissemma 6 darbiet, 6 persuni kunjomhom Abdilla. U interessanti li kien diġà komuni daw is-6 persuni kienu jiġu mill-inħawi taż-Żurrieq ħallew u l-Rendi. In-naħa ta' dawk, in-naħa ta' Żurrieq ħallew u l-Rendi. Insibu kol referenza ta' post, referenza toponomastika, Bir Abdalla, bħalma l-lum għanna Bir Kerkara, Bir id-Deb, Bur Marrat, kellek ukoll Bir Abdalla fl-inħawi ta' Ħalxluq bej is-Siġġi u l-imqabba li jikkonferma saħansitra l-eruq fondi ta' dan il-kunjom Abdilla. Imma, xi jfisser Abdilla eżattament? X'inhi l-etimoloġija ta' dan il-kunjom? Huwa isem, laqam forsi,
insibu diversi varjazzjonijiet ta' Abdillah bħal Abdul, Abdallah, Abdallah, jew saħansitra Abdallah. Huwa magħmul minn frażi fl-istat kostrott, frażi magħmula minn żewġ nomi, abdu li huwa għaddej, servjent, serv fis-sens reliġjuż aktar milli servjent ta' djar, serv ta' Allah. Mela Abdillah huwa il-qaddej ta' Allah, is-servjent ta' Allah. Xi ħaġa sabiħa ħafna f'kull reliġjon. Kienu jgħalmuna li għandna nqimu nservu lil Alla f'kull reliġjon. Saħansitra l-istemma tal-kunjom iġġib raġel b'ġilda skura ħafna, ġilda ta' nazzjonalità Afrikana, minn ras il-fuq, mhux il-persona kollha, rasu biss, imma fuq wiċċu għandu ħars, għandu tbissima silma, donnu qed jaqdi lil Alla, il-qaddej fidil ta' Allah, fuq sfond tad-deb. Il-kunjom popolari mhuwiex mal-iktar 10 kunjomijiet popolari f'Malta. Ħafna nies kif issemmu Abdillah forsi jiftakru fil-kummedja ta' Charles Close. Il-kummedja popolari it-tiex ta' Carmen Abdillah. Popolari Malta u popolari mal-emigranti Maltin fl-Awstralja u postijiet oħrajn. Hemm espressjoni wkoll li jiena qatt ma kont smajta dal-aħħar li tgħid eżempju xi ħadd jgħidlek kif sejjer għax-xogħol, kif sejjer fin-negozju, u inti tgħidlu insomma darba l-Alla u darba l-Abdallah. Daqqa tajjeb u daqqa ħażin. Daqqa fuq u daqqa isfel. U issa li skoprejna li l-kunjom Abdillah ifisser is-servjent ta' Alla, dalwaqt nistgħu nisimgħu l-interpretazzjoni ta' Simon Salafja dwar it-toponimu ta' Selmuna. Simili bħal kunjom Abdillah, Salafja se jkellimna dwar l-etimoloġija ta' dan l-isem, li żgur li għandu jfakkarna fit-torri ta' Selmun, jew forsi inqas popolari f'ta' Selmuna li huwa isem ta' għalqa li jeżisti f'Malta. L-ismijiet Musulmani f'Malta għandhom eruq storiċi fondi li jmorru lura għal ħakma qarbija tal-Gżejjer. U ħafna minnhom baqgħu jintużaw jew saħansitra evolvew f'kunjomijiet Maltin, anka wara li l-Musulmani tkeċċew. Infatti, fit-toponomastika Maltija għandna ruxmata ismijiet Musulmani li sal-lum jgħixu magħna fl-ismijiet ta' xi għalqa, wiet, raħal, torri, lokalità u l-bqija. Tlaqna nisimgħu l-ispjega ta' Simon Salafja dwar l-oriġini tal-kelma Selmun. Illum ħan nippruvaw nifhmu l-ismijiet Musulmani. Tgħidli x'għandu x'jaqsam l-ismijiet Musulmani mal-Malti. Ir-raġuni hija sempliċi għax fit-toponomastika Maltija għandna kif ngħidu bil-Malti biżibilju ismijiet Musulmani. Issa biex nagħtu idea żgħira, l-ismijiet Musulmani ħafna minnhom mhux kollha għandhom din il-forma. Il-forma li hija vokali twila u i, pereżempju Nasir, li bil-Malti għandna kliem bħal ħares, bħal ħakem, u drabi oħra bil-Malti l-istess mudell li kollu la li ssir ije, pereżempju riqet jew biret. Mbagħad il-forma l-oħra hija l-forma li hija il-forma Nasir bħal qasir, jiġifieri vokali maħtufa bla u mbagħad tkun vokali twila bli, bħal ħafif, bħal Aziz. Pereżempju ftit jafu li l-nom Aziz huwa isem Musulman ukoll. Issa, dawn huma importanti u ħanati xi eżempji b'żewġ bil-bler l-esse, elle u l-emme, li huma l-esse huwa l-esse ta' sejf, jiġifieri mhux l-esse enfatika ta' sajf biex nagħtu idea. Mela, l-iktar kelma li għandna li nifhmuha hija salim li bil-Malti tiġi silem. Ħafna jaħsbu li silem huwa speċi aġġettiv jew partiċipju attiv, imma meta tgħid għajn silem qed nitkellmu 100% l-għajn ta' dil persuna li kien jisimha silem. Insibu wkoll wied silem ukoll. Mbagħad fil-femminil, kif jiffurmaw il-femminil? Faċli ħafna. Iż-żied A fl-aħħar ġeneralment tkun la bit-T marbuta. Jiġifieri jekk għandi salim tiġi salima. It-tieni forma li hija selima fil-femminil jew selim fil-maskulin għandna ovvjament ta' slima li hija post ġewwa San Lawrence Għawdex u kważi b'ċertezza nista' ngħid illi
ta' sliema li għamilni għanom mbagħad huwa isem Musulman ukoll. Mela, qed naraw kif jiffurmaw daw l-ismijiet Musulmani. F'artiklu tiegħi li pubblikajt fl-arkivju jien għandu ngħid mit-toponomastika ġewwa Spanja ta' Al-Andalus illi jeżistu ismijiet ipokoristiċi li huma Arab Musulmani u dawn mhumiex id-diminuttiv semitiku imma jiżdietu is-suffiss fl-aħħar tal-kelma UN. UN m'għandux jaqsam mas-suffiss one, rumanze li kabbar, u għandna pereżempju Selmuna. Selmuna ta' Selmuna huwa isem ta' għalqa, pereżempju li teżisti. Għandna Selmun. Kas interessanti wkoll mbagħad li minn din il-forma billi l-Malti huwa taħlita ta' rumanz u semitiku għandna Selmunet, per eżempju, Selmunet, ġifiri għaraw kemm interessanti, Selmunet. U ovvjament għanna l-iktar mod interessanti li sibt illi Selmun sibni wkoll fit-toponomastika saba l-professur Wettinger fil-forma ta' diminuttiv semitiku, iġifiri Slejmen, iġifiri Selmun iż-żejr. Ġifiri għaraw daqxejn kemm huwa sabiħ il-Malti fit-toponomastika. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti ix-xemx sajf